Merħba ħbieb għal programm ieħor hemm miktub, programm fejn ser nibdew niddiskutu llum suġġett verament interessanti, suġġett li ħadd pjaċir nistudjah, ħadd pjaċir nirriċerkah u ħadd pjaċir nifhem ħafna aktar allura il-pjan tas-salvazzjoni għaliex ħa nitkellmu fil-fatt fuq il-pjan tas-salvazzjoni, il-pjan li Alla għandu għalina bħala pjan ta' salvazzjoni. U ser naraw kif Alla, u din mhix l-ewwel darba li jagħmilha, qed ikellem il-poplu tiegħu permezz ta' tradizzjonijiet tal-istess poplu. Allura il-poplu jista' jifhem aktar Alla x'qiegħed jgħidlu meta Alla qed juża t-tradizzjoni tal-poplu sabiex ikun jista' jispjegalu xi ħaġa. U ħanaraw kif il-pjan tas-salvazzjoni li għandu Alla huwa maħdum fuq 12 il-pass ta' żwieġ tradizzjonali ludi. X'jiġifieri? Fi żwieġ tradizzjonali minn meta isir il-ftehim għaż-żwieġ sakemm il-koppja tiġi biex tiżżewweġ, se naraw li hemm 12 il-pass li jgħaddu minnu bħala tradizzjoni. Dawn l-istess 12 il-pass Alla użhom u għamilhom sabiex jurina il-pjan tas-salvazzjoni tiegħu. U hawnhekk naraw verament is-sabiħ tal-kelma ta' Alla u nifhmu kemm hu kbir Alla. Dan mhuwiex kif qedtilkom l-uniku ħaġa li fiha Alla tkellem permezz ta' tradizzjoni, nagħmlulkom ukoll programm fuq il-Mamudija, għaliex anke il-Mamudija fiha s-sinifikat tagħha u xi ħaġa li Alla uża bit-tradizzjoni tal-bniedem, imma llum ser nitkellmu fuq dan is-suġġett. Is-suġġett iż-żwieġ tradizzjonali ludi u l-pjan tas-salvazzjoni ta' Alla. U bħalma qedtilkom ser naraw 12 il-pass li hemm għat-tħejjija fi żwieġ tradizzjonali ludi u l-istess 12 il-pass ħa narawhom issa mill-att spiritwali. X'għamel Alla paralleli ma' dan 12 il-pass biex wettaq is-salvazzjoni tagħna. Li huwa żgur dan il-programm se joħdilna din is-sensi li ħad toħdilna 3 programmi. Għaliex? Għaliex se nippruvaw naqsmu daw 12 il-punt fit-3 u hemm raġuni għalfejn. U se naqsmuhom allura 4 u 4. Ejja ħalli nibdew naraw 12 il-pass fit-tradizzjoni ludija, 12 il-pass biex koppja tiżżewweġ x'inhuma. Ħalli mbagħad inkunu nistgħu nibdew niddiskutu l-ewwel 4 passi. U 12 il-pass fit-tħejjija għaż-żwieġ tradizzjonali ludi huma daw. L-ewwel wieħed hija l-għażla tal-arusa, tittingħażel arusa. It-tieni pass huwa il-prezz tal-arusa. It-tielet pass naraw dik li tissejjaħ il-kitba taż-żwieġ. U fir-raba' pass naraw il-kunsens tal-arusa. Dak huma l-ewwel 4 li ħan niddiskutu llum. Biex tkunu tafu x'inhu ġie aktar il-qudiem u mbagħad għandna l-5 pass li jitkellem fuq il-tazza tal-patt, għandek ir-rigali għall-arusa fis-sitt staffa, fis-sitt post, fis-7 insibu it-tindif tal-arusa, l-arusa titnaddef tkun preparata meta jiġi l-arus, u fit-8 pass insibu it-tluq tal-arus. Daw kollha nitkellmu fuqhom fil-programm ta' wara dan. Fit-tielet programm naraw l-aħħar 4 passi li huma daw. L-arusa ikkonsagrata tistenna ir-ritorn tal-arus, l-arus jirritorna għall-arusa tiegħu, il-11 il-pass huwa iż-żwieġ bejn il-koppja taħt hekk imsejħa tinda u l-aħħar pass huwa il-pass ta' żwieġ. Dawn huma 12 il-pass illi jiġu użati fit-tradizzjoni ludija biex koppja tasal biex tiżżewweġ minn meta tiltaqa'. Bħalissa f'dan iż-żmien li qed isir dan il-programm qegħdin fid-9 pass.
id-disa' pass fejn qed naraw l-arusa qiegħda tistenna lill-arus ġej għaliha. U interessanti għaliex anke aħna nafu permezz tal-istorja illi l-arus jiġi jiltaqa' mal-arusa u mbagħad jitlaq. Fit-tradizzjoni Rudija jitlaq u jmur iresti post fl-istess compound, ħanadulek fl-istess post fejn joqgħod missieru jmur iresti post tal-arusa tiegħu hemm biex ikun jista' jirċevija bħala martu. U biex intikom idea ta' x'inhu ġej f'dawn it-tliet programmi, naraw anke x'jgħid Jaxua fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 14 vers 3 fejn jgħid hekk ara, u meta immur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien intom tkunu wkoll. Aħna nafu li din hija wegħda ta' Jaxua li huwa l-arus tal-Knisja għaldaqstant illi l-Knisja qed tistenna illi jiġi għaliha biex joħodha issa f'dak il-postijiet fejn Jaxua stess għalinna ħammur u lestilkom fejn toqgħodu. Ma fuq da kollu niftħu matul daw it-tliet programmi ħalli ma naġlux u nimxu pass pass. Kif għedtilkom ser naqsmu dan il-programm fit-tlieta u għaldaqstant f'dana il-programm ser ngħaddu l-ewwel 4 passi. L-ewwel 4 passi li qedna huma l-għażla tal-arusa, il-prezz tal-arusa, il-kitba ta' żwieġ u il-konsens ta' l-arusa. Mini l-arusa li qed nitkellmu fuqha f'dan il-programm? U l-arusa mija ħadd ħlief Iżrael. Issa meta jiena qed ngħid Iżrael minix qed nitkellem fuq Iżrael dak li naraw fuq il-mappa, ma qed nitkellmu fuq il-poplu tagħna, poplu li għall-inqas suppost intom ukoll tappartjenu minnu jekk intom m'għandkom il-fidi tagħkom f'Jaxua l-Messija u timxu mal-kmandamenti ta' Alla, allura intom issa ġejtu imlaqma f'dana il-poplu, sirtu poplu wieħed l-istess bħal poplu tagħna. Tajjeb, u ħanaraw li fit-tradizzjoni Ludija, fit-tradizzjoni Ludija, huwa missier l-arus illi isib arusa għat-tifel tiegħu. Mhux il-każ bħalma jiġri fid-dinja moderna li taqbad tmur issib xi tfajla u tistedina biex toħroġ miegħek u minn hemm forsi jibda xi ħaġa. Fit-tradizzjoni Ludija hekk kienet u anke dawk li huma netolhom illum aħna ortodossi għadhom ukoll anke jagħmlu għadi biex ikunu ċerti li żżewġu fl-istess komunità u nies tal-istess twemmin, huwa missier l-arus li jsib il-arusa tiegħu. Ejja ħalli nibdu naraw l-ewwel skrittura ta' dana it-tagħlim. U ħanaraw li Alla l-missier għażel l-Iżrael, il-poplu Iżraelit sabiex ikun l-arusa ta' ibnu Jaxua. Tajjeb, għalhekk qed ngħidu aħna ħafna jgħidu l-Knisja hija l-arusa ta' Jaxua, meta qed ngħidu l-Knisja mhux qed nirreferu għal xi knisja partikolari, jiġifieri il-poplu ta' Alla. U ħanitkellmu fuq dal-affarijiet biex inkunu nafu eżattament min hi l-arusa, għax mhux kulħadd jikkwalifika għall-arusa, imma fuq dan nitkellmu aktar il-qudiem. L-ewwel skrittura li għandna hija mill-ktieb tal-Ġenesi, kapitlu 17 vers 7 fejn jaqra kara. U jien nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek. Bejni u bejn nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Patt għal dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. Mela hawnhekk qed naraw li Alla hawnhekk qed jistabbilixxi patt qiegħed jintrabat ma' Abraham illi l-poplu se joħroġ minn Abraham ser ikun il-poplu tagħna għal dejjem. Importanti dina li naqrawha f'dana il-vers tajjeb il-weda sabiħa. Hija interessanti din il-weda li Alla qed jagħmel ma' Abraham u tisma' ħafna fuq din il-weda, imma l-enfasi li huwa għal dejjem
irridu nagħmluh għaliex żwieġ huwa għal dejjem. Ġala darba inti tiżżewweġ u meta qed ngħid ġala darba inti tiżżewweġ fi żmien irrikonoxxut minn Alla, daka iż-żwieġ ma jispiċċa qatt. Tajjeb? U anke Jaxua fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 15, vers 16, jgħidilna hekk ara. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jieqpa' ħalli kull ma titolbu lil missieri f'ismi huwa jagħtihulkom. Mela diġà qed naraw hawnhekk żewġ skritturi interessanti waħda fil-ktieb tal-Ġenesi fejn Alla qed jagħmel il-patt ma' Abraham li l-poplu tiegħu ser ikun l-arusa ta' Jaxua, huwa patt tal-dejjem u huwa Jaxua stess li qed jgħid isma' jien għażiltkom mhux intom għażiltu lili, mhux aħna għażilna lil Jaxua, imma aħna ġejna msejħa, ġejna magħżulin. L-istess bħalma fit-tradizzjoni l-udija huwa missier l-arus li jsib arusa għal-ibnu, hekk ukoll naraw fir-realm spiritwali huwa Alla illi għażel il-poplu Iżraelit biex ikun l-arusa ta' Jaxua il-Messija. Skrittura oħra interessanti nsibuha fil-ktieb tar-Rumani l-ewwel kapitlu vers 6 fejn jaqra hekk ara. Biha aħna rċevejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinstabu intom ukoll imsejħin biex tkunu ta' Jaxua il-Messija. Imsejħin. Mhux għax għażilna aħna ma ġejna msejħa. Mbagħad aħna aċċettajna fuq dan ħa nitkellmu wkoll anke f'dan il-programm. Imma kif qed taraw huwa Alla illi fil-fatt sejħilna sabiex inkunu l-arusa ta' ibnu Jaxua. U sabiħ tajjeb importanti dana, imma importanti ħafna aktar huwa il-fatt illi Alla qed jitlob xi ħaġa minna biex inkunu l-arusa ta' Jaxua. Mhux kulħadd jista' jkun parti minn din l-arusa, għaliex biex tkun parti minn l-arusa, Alla qed jgħidlek isma' tkun maqtuħ tkun isseparat. Tajjeb u biex tkun maqtuħ u tkun isseparat, ejja ħanaraw allura x'irridu nagħmlu. Tajjeb biex allura x'irridu nagħmlu biex inkunu parti minn dik l-arusa ta' Jaxua il-Messija. U dan nsabuh anke fl-ewwel ittra li jikteb l-Apostlu Pietru, fl-ewwel ittra ta' Pietru, l-ewwel kapitlu versi 15 sa 16 fejn jaqraw hekk ara. Iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom, kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Għax hu miktub kunu qaddisin għax qaddis jien. Nafu li l-kelma qaddis tfisser maqtuwajn, is-separati. Is-separati fiex? Is-separati fil-purità. Bħal arusa is-separata l-arus tagħha meta missier jażel arusa għal-ibnu dik l-arusa allura issa hija maqtuwa hija is-separata għal dak it-tifel. U l-istess l-arusa ta' Jaxua hija is-separata mid-dinja hija maqtuwa mill-kumplament tad-dinja għaliex dik issejja imweda lil Jaxua u biex l-arusa imweda lil Jaxua tkun tista' tiżżewweġ lil Jaxua tkun maqtuwa tkun arusa pura, arusa verġni, mhux arusa li tiġri ma' kull rieħ differenti ta' twemmin, ma' kull reliġjon li tħoss li hija komda fih. Dika hija mhijiex arusa pura, mhijiex arusa verġni, ma hija arusa li qed tgħix f'adulterju kbir. U allura qed naraw li Alla għażilna biex inkunu separati, nkunu maqtuwajn u nirrepreżentawh issa fiex, irridu nirrepreżentawh fil-qdusija u fil-purità. Meta inti qaddis, meta inti tgħix il-ħajja li Alla suppost qiegħed jitlob minnek, meta inti qed tipprova tgħix dik il-ħajja pura, allura qed tirrappreżenta inti l-qdusija u l-purità ta' Alla il-Missier. Araw xejdilna l-ktib tad-Deuteronomju. Ktib tad-Deuteronomju kapitlu 7. U ħanaqraw 3 vrus minn versi 7 sa 9.
u l-mulej tax-xaqbikom u għażilkom. Taraw ħbib tiegħi. Mela qed naraw l-mulej tax-xaqbina u għażilna. Imma il-vers qedna ħanaqraw tlieta ma jafx ma ħankomplu. Mhux għax kontu kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor, għax intom l-iċken fil-att fost il-popli kollha, iżda il-mulej għażilkom għax ħabkom. Mela qed nerġgħu naraw il-mulej għażilna. U għax rid iżomm il-ħalfa l-ħalef lill-missirijietkom, kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdikom minn dar il-jasal, din hija xi ħaġa li Alla nafu li jagħmel mhux biss mal-poplu Iżraeliż meta ħarġhom mill-Eġittu, imma anke magħna meta ħariġna mill-jasal ta' Dnub tajjeb. Ejja nkomplu minit il-Farawn is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela lill-mulej Alla tiegħek u Alla fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u tieqa tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Mela huwa x'qed naraw? Qed naraw li fl-ewwel vers qed naraw li Alla żilna. Għaliex għażilna fin-nofs jgħidilna li Alla żilna għax ħabna u għax għażilna u għax ħabna aħna rridu nħarsu il-kmandamenti tiegħu u daw huma r-rekwiżiti li għandna bżonn biex inkunu parti mill-arusa tiegħu. Għaliex qed ngħidu dan? Għax ħafna jgħidu li illum m'għandniex taħt il-liġi, illum m'għandniex għalfejn nimxu ma' dawk il-kmandamenti fosthom ir-raba' wieħed il-jum tas-sibt fuq dan nitkellmu ħafna aktar il quddiem. Imma jekk inti ma żommx daw il-kmandamenti, inti titlef ma tikkwalifikax biex tkun l-arusa ta' Jexua l-Messija. U l-daqstant tkun biss dak il-mistieden fl-ikla tat-tieġ. Lan tagħna huwa li nkunu l-arusa mhux il-mistednin. Bħalma qed naraw f'din il-wiegħda għal 1000 ġenerazzjoni. Għal 1000 ġenerazzjoni tfisser li din il-wiegħda mhijiex għal dak il-poplu biss li kien hemm ma' Mosè dakinhar, ma din għal-wiegħda mhix għal dawk li kienu taħt il-Muntanja Sinaj biss, imma għal 1000 ġenerazzjoni. Aħna nagħmlu parti minn dawk il-ġenerazzjonijiet. M'għaddiċ 1000 ġenerazzjoni minn Mosè. Imma allura dan jfisser li aħna naqgħu taħt din il-wiegħda. Dejjem jekk nagħmlu kif qed jgħidilna u nimxu u nħarsu il-kmandamenti tiegħu. U għaliex irridu nżommu l-kmandamenti tiegħu? Għax permezz li nżommu l-kmandamenti tiegħu aħna nieqpaw safja. Sakemm aħna mixjin fil-kmandamenti tiegħu kollha kemm huma 10 u mhux 9 bħalma dejjem inħobb ngħid jien. Aħna nżommu ruħna pura u safja. Il-moment li inti tikser wieħed minn dawn il-kmandamenti, allura issa għandek problema, mhux għax ma tistax tissewwa, mhux għax Alla ma jaħfillekx, imma ma tistax pereżempju teqpa' tikser ir-raba' kmandament sitt wara sitt wara sitt u tippretendi li Alla jaħfillek, għax jekk inti qed tikser xi kmandament spiss kull ġimgħa, allora jfisser inti ma temminx dak il-kmandament għandek iżommu. U hawnhekk fejn tidħol il-problema. Mela hawnhekk rajna f'daw it-tliet skritturi kif bħalma fit-tradizzjoni ludija missi l-arus jażel arusa għall-ibnu, Alla għażel il-poplu Iżraelit bħala l-arusa ta' ibnu Jexua. Issa ħaniġu għat-tieni pass. It-tieni pass fej rajna li ħanitkellmu fuq il-prezz li l-arus li taħallas għal l-arusa. U fit-tradizzjoni ludija l-arus li taħallas sabiex l-arusa tkun isseparata, tkun maqtuwa għalih, tajjeb. U Alla fil-każ issa allura mir-realm spiritwali, Alla kien jaf li xi darba Adam kien se jagħmel in-nuqqas li jagħmel, kien jaf li Adam kien ser jaqa' u għaldaqstant Alla mill-bidunet kellu pjan ta' salvazzjoni. Mingħajr dan il-pjan ta' salvazzjoni Adam kien imut fuq il-post il-moment li jagħmel in-nuqqas tiegħu, il-moment li waqgħu Adam u Eva kienu jmutu fuq il-post u għaldaqstant ma kienx ikun hemm iwlied minn ta' Adam u allura kieku forsi llum m'aħniex qegħdin hawn. Huwa biss il għaliex Alla kien jaf ser jiġri u kien diġà għandu pjan biex ikun jista' isalva l-umanità milli tispiċċa darba għal dejjem. Alla
kien jafu koll li anke l-arusa ta' ibnu, il-poplu tiegħu kien se jkun poplu adulteru, poplu li kien ser jibdlu jaqlibilu left right and center ma' kull ħaġa interessanti tad-dinja li l-bnedem isib mhux biss ma' kull statwa għax ħafna jaħsbu li l-adulterju huwa biss għax naduraw l-istatwi, mhux biss, hemm ħafna aktar affarijiet illi jaqgħu fil-kategorija ta' adulterju. Meta inti qed tagħmel xi ħaġa Alla tiegħek jew qed twarrab il-Alla tal-Bibja biex tagħmel xi ħaġa oħra dik xi ħaġa oħra allura issa ħadet post Alla. U allura għalik hija Alla. Ma Alla kien jaf b'daw l-affarijiet. Kien jaf li anke l-arusa ta' Jexua kienet se tadura oġol fals tajjeb u tantu hekk illi anke permezz ta' Mosè tagħna profezija jekk mintom tmorru fil-ktib tad-Deuteronomju, ktib tad-Deuteronomju kapitlu 4 versi 26 sa 28 jaqrek kara. Jiena nsejjaħ illum b'xud kontrikom is-semawit u l-art. Minnu fih tinqerdu minn wiċċ l-art li intom ser taqsmu f'Ġordan biex toħduha f'idejkom. U ma ddumux żmien twil fiha għax tinqerdu għal kollox. Ixerritkom il-mulejqat bil-ġnus u teqpaw għaż-żgħir fost il-ġnus li jkun ħadkom ġo nofshom il-mulej. U hemm isselfu lill-Allat xogħol idej il-bniedem injamu ġebel li la jaraw, la jisimgħu, la jiklu, lanqas ixommu. Tajjeb, u din hija il-profezija li Alla għamel permezz ta' Mosè. Illi l-poplu tiegħu kien se jkun poplu adulteru għal daqstant kien se jiġi mkeċċi minn ġewwa Iżrael din għamluha l-Asserjani ma ninsewx. U ferxu l-poplu ta' Iżrael mad-dinja kollha u għal daqstant aħna huma fdal. Aħna fdal ta' dawk in-nies mis-sirijietna fl-antik li ġew mferxa mad-dinja kollha tajjeb. Imma ma ninsewx illi Alla apparti li tagħna din il-profezija kellu dejjem il-pjan ta' salvazzjoni mill-bidunet. Kif nafu li l-pjan kien mill-bidunet? It-tib ta' Revelazzjoni, kapitlu 13, vers 8 jaqra hekk. U xtaħtu jqimuha dawk kollha li jagħmlu fuq l-art li sa mitwaqqif tad-dinja isimhom mhuwiex imniżżel fil-ktib tal-ħajja tal-ħaruf il-maqtul. Hawnhekk it-tradizzjoni bil-Malti dispjaċini ngħid hija litteralment ma tfissirx dak li hemm miktub fl-oriġinali. Għaliex fl-oriġinali hemm miktub illi daw in-nies isimhom mhux qiegħed miktub fil-ktieb tal-ħajja, il-ktieb tal-ħaruf li ġie maqtul mill-bidu ta' żminijiet. Tajjeb, għaliex qed ngħidu għali? Għaliex importanti nkunu nafu illi Alla kellu dan il-pjan, għaliex bħalma arus ħallas għall-arusa tiegħu l-istess Jexua ħallas mill-bidunet. Ħallas għall-arusa tiegħu. Ejja ħana naraw xi jgħid Iżajja. Ktib ta' Iżajja kapitlu 53 versi 4 u 5. Iżda u refa fuq il-mart tagħna tabba bin-niket tagħna aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunietna, għas-saħħa tagħna waqa' il-kastig fuqu. Hawnhekk qed jitkellem litteralment fuq Jexua, fuq il-prezz li ħallas Jexua għas-salvazzjoni tagħna. Naf li ħafna huma malmin li dan il-vers jitkellem fuq mart bħalma huwa mart tal-kanċer u jien naf mart tal-qalb u ħafna minn dal-affarijiet. Imma dan iż-żewġ tifrus qed jitkellmu fuq il-prezz li Jexua ħallas biex l-arusa tiegħu tkun tista' tiġi maqtuwa u separata wara li kienet maħmuġa. Tajjeb? Araw x'jgħid l-Apostlu Pawlu fl-ewwel ittra lil-Korintin kapitlu 7 vers 23. Intom mixtrija bi prezz għoli tkunux il-sira tal-bnedmin mela qed naraw illi l-arus ħallas prezz għall-arusa tiegħu u allura issa hija tiegħu. Ma tmorx ma' rġiel oħra
Għax din hija mweda lil dak l-arus. L-ebda raġel ieħor hawnhekk Pawlu qed jirreferi bħala l-ebda Alla ieħor m'għandu dritt għalina issa. Aħna mixtrija, aħna ħallas għalina Jaxua u aħna maqtuwajn u isseparati għal Jaxua. Jaxua ħallas dak il-prezz. Għallu xejt l-Apostlu Pietru, għandna ħafna skritturi għalikom f'daw 3 programmi ħbib tiegħi. L-ewwel ittra ta' Pietru, kapitlu 1 versi 18 u 19 jaqraw hekk kalam. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom firħa li ħadtu mingħand missirijietkom. Mela qed jgħidilna kontu mifdija bil-prezz li ħallas Jaxua. Jaxua ħallas dak il-prezz biex aħna niġu mnatfa mid-dnubiet tagħna li kellna. U issa allura nistgħu nkunu arusa maqtuwa isseparata għalih. Mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma il-fidda u d-deb, imma bid-dem għażiż ta' Kristu li kien bħal ħaluf bla għajb u bla teba. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja. Qed tarawa dil-verżjoni kemm jisbaħ. Imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Iġifieri il-prezz Jaxua ħallsu mill-bidunet. Minn bidunet ippredestinat sa minn qabel saret id-dinja. Imma ġie ħallas dak il-prezz 2000 sena ilu. U ħallas Jaxua, ħallas sabiex l-arusa ma teqpax marbuta fi skjavitu, imma tinħall, tiġi ħielsa biex tkun tista' tkun l-arusa tiegħu. U aħna mberkin ħbib tiegħi, imberkin li Kristu ġie rrevelat lilna. Imma l-fatt li aħna mberkin li nafu da kollu poġġina wkoll f'responsabilità. Mela issa qed naraw illi Alla għażilna bħala l-arusa ta' Jaxua u Jaxua ħallas prezz għalina. L-istess bħalma jiġri fi żmien fi żwieġ tradizzjonali luri. Misser l-arus isib arusa u l-arus li taħallas għal dik l-arusa. Ejja ħanaddu għat-tielet pass. It-tielet pass illi hija l-kidba ta' żwieġ. Aħna nafu illi meta aħna niżżewġu ikun hemm kidba ta' żwieġ tajjeb. U l-kidba ta' żwieġ bil-ludi din il-kelma tissejjaħ ketuba. Ketuba li tikkonsisti fil-wedi li l-arus jagħmel lill-arusa tiegħu. Dak li aħna nsejħulhom it-tnedijiet ma meta niżżewġu aħna nafu li jiena nwedek li noħossibek u naħdem għalik u dejjem nipprovdilek l-ikel fuq il-mejda u l-arusa tgħidlu jiena nwedek li dejjem tiġi d-dar u ssib id-dar nadifa u dejjem issib l-ikel imsejjel għalik u noħossib it-tfal tagħna. Daw l-affarijiet tajjeb. Kienu kun hemm miktub daw l-affarijiet f'din il-ketuba. L-affarijiet li l-arus ser jagħmel għall-arusa u l-affarijiet li l-arusa tittamel għal daqstant issa għall-arusa u għaxġina taħdem miż-żewġ naħat. Allura ħanaraw l-arus qed jagħmel il-wedi tiegħu u l-arus x'qed jistenna mill-arusa pura tiegħu. U ħabib tiegħi da mhux affarijiet speċi li naħduhom biċċajt fis-sens l-arusa kienet tożza din il-kidba. Il-moment li l-arus kienet hija l-kidba u kif se naraw mbagħad kienu jiftehmu u jiffirmaw fuqha biex juru li qed jaqblu, l-arus kienet hija dik il-ketuba dik il-kidba ta' żwieġ biex l-arusa sakemm qed tistennih ġie għaliha dejjem għandha xi jfakkara fih. Taqra dik il-ketuba daqshekk meta taqra dik il-ketuba u timxi magħha twettaqha tkun qed issir taf iktar lill-arus għax jekk inti għandek miktub isma' tagħmilix jien naf bżar aħmar ma li kellha ma jogħġobnix, allura l-arusa ħassir taf li m'għandix tagħmel hekk għax l-arus ma toġbux. U dinha narawha l-istess ħaġa, dinha ħanarawha biex inti jilkom ma noqgħodux inġibuha fit-tul. Alla ta' il-liġi lill-arusa tiegħu fil-liġi Alla għall-isma' jiena nistenna minnek
li inti tagħmel hekk u hekk. Min-naħa l-oħra, jekk inti tagħmel dawn l-affarijiet, jiena nwedek li ħanagħmel dawn l-affarijiet u ħanitkellmu għax hemm jekk morru taraw Deuteronomju kapitlu 28 issibu il-barkiet li l-arus qed iwegħet l-arusa jekk l-arusa timxi ma' dik il-kitba li hemm fil-ketuba. Imma ejja ħalli naraw x'jgħidu issa l-iskritturi. Tajjeb ħalli naraw ukoll anke xi skritturi. Ktieb ta' Esodu kapitlu 24 vers 12 jgħid hekk ara. Il-Mulej qal lil Mosè: itla' ħdejja fuq il-muntanja u stenna hemm u natik it-twafel tal-ġebel bil-liġi u l-kmandamenti li jien ktibt fuqhom għat-talim tagħhom. Mela Alla qed jgħidu l-Mosè ejja. Ħalli nagħtik il-liġi, nagħtik il-kmandamenti li l-arusa tiegħi trid timxi magħhom. U hawnhekk fejn jaqa' l-argument li ħafna jgħidu llum m'għadniex taħt il-liġi, imma l-istess, u fl-istess nifs li jgħidu aħna m'aħniex taħt il-liġi, jgħidu li aħna l-arusa ta' Jaxua. Jekk inti m'intix timxi ma' dik il-liġi li Alla ta' lil Mosè għall-arusa tiegħu, inti ma tikkwalifikax biex tkun l-arusa. Ejja ħalli inkomplu. It-tieni skrittura Ġwanni kapitlu 5 versi 46 u 47. U għawak qed jitkellem Jaxua. Interessanti dal-frus, ismawhom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili ukoll. Għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien? Għalhekk qed ngħidilkom ħafna jgħidu li aħna parti mill-arusa ta' Kristu. Ma min-naħa l-oħra, biex inkunu parti mill-arusa ta' Kristu, irdu naraw xi tajt il-kitba ta' żwieġ. U l-kitba ta' żwieġ li Alla ta' il-poplu tiegħu, il-ketuba, hija l-10 kmandamenti u l-liġi li Alla ta' il-Mosè. Dik li bl-Ebrajk bil-ludi hija l-kelma Tora. Ma dawk irdu nimxu. Dik tittamel biex tikkwalifikak biex tkun l-arusa ta' Jaxua il-Messija. U m'għandniex għalfejn nikkomplikawha. Hija sempliċi ħafna biex nagħmlu għadi. Min ibeżza illi dik ma tistax tagħmilha, min ibeżza illi dik ma tix għallum, ngħidilkom ħbib tiegħi dan huwa kollu tagħlim għar-rieq. Qed naraw issa t-tielet pass x'inhu, l-arus jagħti kitba lill-arusa tiegħu. Alla dik il-kitba tajinna permezz tal-10 kmandamenti u l-liġi tiegħu, it-Torah. Jekk aħna ma nimxux ma' dik, u mhux nimxu magħha biss irridu x'għedtilkom jien, l-arusa kienet tożza di, aħna rridu nożżuha dik il-kitba. Ħafna qas biss jafu x'fiha, għaliex għax jgħidulhom illum m'għadniex taħt dik, allura la m'għadniex taħt għandix għalfejn naqra. Jew naqra imma ma jinteressanix nimmedita fuqha, ma jinteressanix naħseb fuqha, ma jinteressanix nistudja fuqha, għaliex għax dik m'għadix għalina llum issa dik Jaxua waqqagħha. Le Jaxua ma waqqa xejn. Jaxua għadu qed jistenna l-arusa tiegħu timxi ma' dik il-kitba biex tkun tista' tkun l-arusa tiegħu. Tajjeb. Ejja ħanaraw Eżekjel, ejja morru fil-ktieb ta' Eżekjel. Kapitlu 11, versi 19 u 20, naraw x'qed jgħid. U nagħtikom qalb oħra u nisser spiritu ġdid ġewwa fikom. Naqlalkom il-qalb tal-ġebel minn ġisimkom u nagħtikom qalb tal-laħam biex huma jimxu fuq il-praċċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jagħmluhom. U mbagħad huma jkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħhom. Din hija serja għal dawk li jgħidu m'għadniex taħt il-liġi, Alla qed jgħid bil-maqlub, anzi Alla qed jgħid isma' il-praċetti tiegħi, il-liġijiet tiegħi għandhom ikunu miktubin f'qalbek u meta tagħmilhom inti mbagħad tkun tista' tissejjaħ il-poplu tiegħi u mbagħad meta inti tagħmilhom tista' tgħid li jiena Alla tiegħek. Jekk inti ma timxix mal-praċetti ta' Alla, jekk inti ma timxix mal-liġi ta' Alla, jekk inti ma żżommx il-kmandamenti ta' Alla, inti ma tistax tikkwalifika biex tkun parti mill-poplu ta' Alla u ma tistax tgħid illi Alla ta' Abram huwa Alla tiegħek.
Qed naraw kemm importanti din il-kitba ta' żwieġ tkun miktuba f'qalbna. L-istess jgħid din anzi dina hija iktar ċara, l-istess jgħid Ġeremija u nitlobkom tmorru miegħi jekk ma tkomx il-Bibja f'idejkom iktbu din l-iskrittura, illa li xtieqna tgħid ħafna. Ġeremija kapitlu 31 versi 31 sa 34. Araw xi tgħid. Araw. Għad jiġi żmien, oraklu tal-Mulej. Meta jien nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Iżrael u dar Ġuda. Tinsewx li dar Iżrael huwa aħna, jiena u inti. Aħna nagħmlu parti mid-dar ta' Iżrael. Għandna programm fuq dan, morru simgħuhom jitkellem fuq l-iskjavitu ta' 2730 sena li issa wasal biex jispiċċa. Morru simgħuhom ħadkunu tafu x'jiġifieri aħna Iżrael. Mhux bħal patt li għamilt ma' missiriethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħriġthom mill-art tal-Eġittu. Il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-Mulej. Mela l-Mulej qed jgħid isma' mela jiena kont l-arus tagħhom, tajthom il-kitba ta' żwieġ daw u ma mxewx magħha. Dak li qed jgħid hawnhekk Alla ta'. Ejja ħankomplu vers 33. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael miegħi u miegħek. Wara dawk il-jiem, oraklu tal-Mulej, inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom. Jekk inti parti mill-poplu tagħna suppost li Alla jiktiblek dan il-patt f'qalbek. U jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jalmux iżjed il-xulxin u ħadd ma jgħid lil ħuh ara fil-Mulej għaliex il-kol kemm huma jkunu jafuni miż-żgħir sal-kbir. Oraklu tal-Mulej. Għax jien naħfrilhom ħżuniethom u ħtijithom aktar ma niftakarhomx. Halleluja. Qed naraw hawnhekk illi Alla tal-kitba ta' żwieġ il-poplu tiegħu u dawk isruha qed jgħid isma' tiġi żmien meta issa mhux fuq it-twafel tkun miktuba, mhux fuq it-twafel tal-ġebel, imma ħadkun miktuba ġo qalbhom. Għaliex ħadkun miktuba ġo qalbna biex nagħmluha, biex iwettquha. Iwettquha ġifieri nagħmluha dik li tfisser il-kelma inwettqu l-kelma ta' Alla, mhux ngħidu ma dixtott, imma biex nagħmluha. Għattilkom anke fil-bidu fl-ewwel pass li dina il-patt dina l-kitba kienet għal dejjem. U dan nsibu anke Salm 148 vers 6 fejn jgħid hekk ara. U waqqafhom għal dejjem ta' dejjem, tomordni li qatt ma tgħaddi. Naf li jekk taqraw is-Salm kollu ħatajduli intom hawnhekk qed jitkellem da fuq ix-xemx, fuq il-qamar, fuq ir-riħ, fuq l-ilmijiet, qed jitkellem fuq in-natura. Imma mhux in-natura biss, anke jekk komplu taqraw is-Salm kollu, taraw kif Alla tal-liġi tiegħu u din liġi ma tinbidel qatt. Alla ħares tinbidel il-liġi talla, għax kieku d-dinja ma taqpax id-dinja li, immaġinaw ix-xemx ma toqgħodx il-liġi talla tgħid u hija m'għadniex taħt il-liġi mhux ħanitlallum. Immaġinaw intom il-baħar jgħid u hija m'għadniex taħt il-liġi talla, mhux ħanieqaf mal-ixtut mal-bajjiet, ma ħanaqbal bla l-artijiet. Dik li qed jgħid dan is-Salm ħbib tiegħi. Il-liġi talla hija liġi għal dejjem. Liġi għal dejjem dik li għamel man-natura aħseb u aktar kemm mi għal dejjem magħna l-bnedmin. Ejja ħankomplu. Edna illi hawnhekk insibu f'dina il-kitba ir-responsabilità tal-arus li qed iwiegħed l-arusa imma għal daqstant Alla qed nisma' jien ħankun responsabbli tagħkom. Huwa tajjeb. Imma il-fatt li Alla qed iwegħda dar affarijiet titfa' responsabilità anke fuqna ħbib tiegħi ta'. Illa għaliex irridu nafdaw illa l-missier l-arusa meta l-arus kien jitlaq biex jimur l-istila post fejn toqgħod, ma kienx taraħ żmien twil sena kemm kien idum u ħanitkellmu fuq kemm kien idum iktar il-qudiem fil-programmi, mhux ħanaduha issa ħalli ma nagħtux informazzjoni żejda bla bżonn. Imma waqt li l-arus mhux qiegħed hemm u l-arusa qed tistennieh, l-arusa teqpa' fid-dil għalih u tafdah temmen li se jerġa' jiġi għaliha. U dak li qed nagħmlu aħna bħala arusa bħalissa nemmnu li għax huwa ser jiġi għalina għax aħna l-arusa u għax ser jiġi għalina nafdawh
u nqogħdu attenti li niqpaw nutfa u ndaf. Alla jgħid ukoll il-kelma tiegħu fil-Patt il-ġdid u se ipoġġi l-liġi tiegħu f'qalbna u ma nsejħulux aktar mulej jew inkella l-arus imma nsejħulu ir-raġel tagħna. Din nsibuha fil-ktieb ta' Ħosea, jekk intom tistaqraw il-ktieb ta' Ħosea, ktieb sabiħ interessanti ħafna, huwa wieħed mill-profeti għalina wkoll id-dar ta' Iżrael, interessanti l-messaġġ ta' Ħosea għalina li ngħixu imxerdin mad-dinja kollha bħala kredenti. Ħosea kapitlu 2 vers 18 xejn hekk ara. U jiġri f'dak il-jum, oraklu tal-Mulej, li issejjaħli żewġi lili u ma sejjaħlix sidi iżjed. Qatt jiġi żmien bib tiegħi. Meta ma neqgħux insejħulu mulej imma nsejħulu ir-raġel tagħna, żewġi. Illum fit-talb tagħna nsejħulu mulej. Għad trid tiġi ġurnata ma tinduru żewġi. Se ġejja dik il-ġurnata ma nsejħulu ir-raġel tagħna. Mela x'rajna s'issa? S'issa rajna biss l-arusa jażel l-arusa ibnu jaħallas il-prezz ħalli dik l-arusa tkun maqtuha isseparata għalih. Rajna wkoll illi l-arus jagħti kitba lill-arusa fejn il-wedid tiegħu u r-responsabilità tiegħu u x'qed jistenna minnha, u allura l-aħħar ħaġa f'daw l-erba' passi, l-aħħar pass ir-raba' wieħed huwa il-konsens ta' l-arusa. Illa l-arusa tittejt iva, jekk l-arusa ma tgħidx iva iż-żwieġ ma jistax iseħħ. U dina diġà semmejnija fil-kitba jkun hemm il-wedid tal-arus u l-arusa, u jekk tidu tkunu tafu x'inhuma il-wedid tal-arus, nerġa' ngħidilkom morru waraw il-ktieb tad-Dewteronomju kapitlu 28 ħalli taraw x'inhuma il-barkiet illi Alla qed iwedna jekk aħna nimxu mal-kelma tiegħu, mal-kitba ta' żwieġ tiegħu, mal-ketuba tiegħu. Tajjeb, waħda mill-affarijiet, waħda mill-wedi hija li l-arusa tieħu isem ir-raġel tagħha bħalma jiġri fi żwieġ tagħna meta inti tiżżewweġ il xi ħadd kuljum u Borġ ħassir jismek Borġ. Tajjeb, hija xi ħaġa li anke aħna nagħmlu. U għalhekk fil-ktieb tat-Tieni Kroniki kapitlu 7 vers 14 jgħid hekk, u l-poplu tiegħi li fuqu jissejjaħ ismi. Bħalma aħna nsejħu lil nfusna pereżempju Kristjani, għaliex għax nemmnu fi Kristu ħadna dak l-isem. Tajjeb, u dak l-isem Alla wedna li jtina ismu meta aħna niżżewġu lilu. U ġara darba il-wedid tal-arusa ma tajbin allura l-arusa tifhem illi b'dak il-wedid li għandha dinha ħadd tkun imbierka. U għaldaqstant dan huwa l-istess dak li ġara fuq il-Muntanja Sinaj meta Alla ta' il-kitba ta' żwieġ lill-arusa tiegħu, meta Alla ta' l-kitba ta' żwieġ lill-poplu tiegħu, meta Alla ta' it-Tora, il-liġi lill-poplu ta' Iżrael, u kif qedtilkom insibuhom daw fil-ktieb ta' Dewteronomju biex tistgħu taqrawhom. Alla kien qed jgħid anke lil din l-arusa li issa l-identità tagħha kienet ser tinbidel. Jekk inti taċċetta dik il-kitba li Alla qed itina, issa inti ħadd inbidillek l-identità tiegħek. In-nies jibdew jaraw differenti, jibdew jaraw titkellem differenti, taħseb differenti, tagħmel affarijiet differenti, iżżomm festi differenti minnhom, tikol affarijiet differenti minnhom, tiżżomm jum qaddis differenti mill-jum qaddis li jżommu id-dinja, tajjeb. Iva, qed naraw li fil-wedid tiegħu Alla qed jgħid nisma' intom tieħdu ismi, intikom l-identità tiegħi, dina tiġri ħafna anke meta nirreferu għal mara, dik ma tafix dik il-mara ta' ċali, dik il-mara ta' Peppi, u neqgħu sejrin hekk. Bħalma kienet pereżempju Marija il-mara ta' Giuseppi il-Mastrudaxxa, mhux biss ħadet ismu di, imma ħadet l-identità tiegħu. Marija il-mara ta' Giuseppi il-Mastrudaxxa. Tajjeb, il-kitba
il-kitba ta' żwieġ li Alla tal-poplu tiegħu insibuha għal min irid jaqra min verament jinteressata l-affarijiet, marru waqraw il-tib ta' Esodu minn kapitlu 20 sa kapitlu 24. 5 kapitli fejn fihom ħassibu il-kitba ta' żwieġ Alla x'qed iwedna u x'qed jistenna minn għandna bħala l-arusa. Marru miegħi fil-tib tal-Esodu. Il-tib tal-Esodu fejn issa aħna qed naraw malejn tkun hemm il-kunsens tal-arusa. U qed naraw fil-tib tal-Esodu Alla ta' il-kitba lill-arusa tiegħu ta' it-Tora. U ktib ta' Esodu kapitlu 24 vers 3 jgħid hekk għala. Mosè niżel jgħid lill-poplu kull ma qallu l-mulej u kull ma ordnalu. Il-poplu jieġeb bleħen wieħed u qal kull ma qalimna l-mulej namluh. Mela niżel Mosè minn fuq il-muntanja. Qallhom il-mulej x'qallu u huma taw il-kunsens tagħhom. Iżrael bħala l-arusa ta' Alla tat il-kunsens tagħha. Qalet iwa naqbel mat-Tora, naqblu mal-ketuba, naqblu mal-liġi ta' Alla u dak li qalilna Alla ħa namluh. Mhux hemmhekk biss, imma ninżlu anke ftit l-isfel fl-istess kapitlu u mmorru versi 7 u 8 fejn jaqraw hekk ara. Imbagħad ħal-ktieb tal-Patt qara minnu hekk li seta' jisimgħu il-poplu. Mela Mosè hawnhekk qed jaqralhom it-tib tal-Patt, il-kundizzjonijiet li Alla għamel fil-kitba tiegħu jekk intom tagħmlu hekk, jiena nagħmel hekk. U huma qalu vers 7. Kull ma qalilna l-mulej nagħmluh u nisimgħu minnu. Mosè mbagħad ħaddem u jroxxu fuq il-poplu qal hawn quddiem tal-Patt li l-mulej jagħmel magħkom skont dan il-kliem kollu. Mela hekk qed naraw il-poplu jagħti l-kunsens tiegħu bħalma l-arusa tagħti il-kunsens tagħha. Naraw il-Mosè ixxerret id-dem anke fuq dan il-ktieb tal-Patt għax kien qed jisseġillaħ, imma dan huwa xi ħaġa li ħanitkellmu mbagħad fil-programm li jmiss fuqha, għalhekk mhux ħaniftħu fuq din il-biċċa issa. Sissa l-importanti huwa li rajna l-arusa tagħti il-kunsens tagħha għall-kitba ta' żwieġ. Bħalma jiġri fi żwieġ tradizzjonali luri, tiffirma il-ketuba ġifieri qed taqbel ma' dak il-wedit li l-arus għamilha. L-istess kapitlu Esodu 24 din id-darba ninżlu vers 12 jgħid hekk ara. Il-mulej qal lil Mosè itla' ħdejja fuq il-muntanja u stenna hemm u natik it-twafel tal-ġebel bil-liġi u l-kmandamenti li jinktib fuqhom għat-tagħlim tagħhom. Diġà rajnieh dan il-vers. Alla titina l-liġi permezz ta' Mosè ta' lil Mosè biex Mosè jallimilna. Jekk inti ma tafx il-liġi dik li tisseħ il-liġi ta' Mosè hija liġi ta' Mosè xejn, mhix xi ħaġa li Mosè kiteb, xi ħaġa li Alla ta' lil Mosè biex itiha lill-poplu għalhekk nidulha l-liġi ta' Mosè, imma biex tkun tafx fiha titmur taqra Esodu kapitlu 20, 21, 22, 23 u 24. Jekk irridu nkunu l-arusa ta' Kristu, jekk verament aħna rridu nkunu l-arusa ta' Jexua, aħna rridu wkoll ngħidu iva hekk ser namlu. Jiena għedtilkom f'dana il-programm illi Alla fil-bidu li bdejna Alla dejjem mexa fuq il-kultura tal-poplu meta rid jagħmel xi ħaġa biex il-poplu żgur seta' jifhmu. U diġà rajna f'dawn iż-żewġ skritturi fejn l-arusa ta' Alla il-poplu Iżraelit qed jgħid iva nagħmlu dak li hemm miktub. Imma dik mhix tiniku storja. Biex nara il-programm ħansemmilkom l-aħħar skrittura interessanti sabiħa u se nitkellmu fuq meta Eliezer ma rifittex arusa għal Iżak u iltaqa' ma' Rebekka u Rebekka ħaditu d-dar u qallhom isma' dina it-tifla rrid noħodha miegħi biex inżewwiġha lil Iżak it-tifel ta' Abram. Ktieb tal-Ġenesi kapitlu 24 versi 57 u 58 jaqra hekk ara. U huma wiġbuh, il-familja ta' Rebekka qed iwiġbu lil Eliezer wara li talabhom lil Rebekka bħala arusa ta' Iżak. Huma wiġbuh ħansejħu liż-żagħżugħa u nsaqsuha xi tajt. U sejħu lil Rebekka u staqsewha. Trid tmur ma' dan ir-raġel? U hi wieġbet. Immur.
dinja fidi. Rebecca, illi kienet għadha żgħira hawnhekk fl-ilma ta' xi bejn 10 u 12 il-sena, aċċettat li tmur biex tiżżewweġ il xi ħadd illi qas bistaf minnu. Għalkemm kienu jafu minnu Abraham għax dan huma niesu, ma kienu ilhom ma jiltaqgħu. Iċ-ċansu li qas kienu jafu minnu dan Iżak qas qatt tiltaqgħu miegħu. Jifieri ma kienx taf il-min sejra tiżżewweġ imma bil-fidi. Qalet iva immur. U dan huwa li rridu nagħmlu aħna. Din hija l-għażla li għandna aħna. Alla qed qegħdin nisma' hemm il-liġi li jiena tajtkom permezz ta' Mosè. Jekk intom tidu tkunu parti mill-arusa ta' ibni Jaxxua, tidu timxu ma' dik il-liġi. Dik li qed jgħidilna Jaxxua stess. Jekk intom tidu tkunu l-arusa tiegħi, tidu timxu mal-kitba li jiena tajtkom. U aħna suppost nagħmlu iva kif qed tgħidilna ser nagħmlu. Tinsawx bib tiegħi, Alla jrid lil kulħadd tisalva, imma id-deċiżjoni hija tagħna. Aħna rridu naslu li nimxu warajh. Biex nagħlaq dawn l-4 punti li semmejna kienu 4 punti li ġew imwettqa qabel Jaxxua ġie f'din id-dinja. Għaliex qed ngħidu dan għax fil-programm li jmiss issa ħanaraw l-4 l-oħra, l-4 passi li jmiss illi seħħaw meta Jaxxua kien qed jgħix fostna. Imma daw, bħalma qed naraw, kollha seħħew f'dak li aħna nsejħu t-Testament l-Antik qabel Jaxxua ġie f'din id-dinja. Allura ser nifqu ħbib tiegħi nispera li dan is-suġġett qed jinteressakom, huwa suġġett sabiħ ħafna interessanti. Bħal dejjem nidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem u qogħdu biss fuq dak li hemm miktub u sakemm narakom għat-tieni programm f'dinha is-sensiela fisem il-kumplament ta' sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.